Mill-bidu ta' Jannar daħlu fis-seħħ qatt ta' miżuri li tħabbru fil-budget għal din is-sena li se jkomplu jtejbu l-livell tal-għejxien tal-persuni b'diżabilità. B'investiment ta' 23 miljun euro, jiġifieri 4 miljun euro aktar mis-sena l-oħra, il-Gvern se jkompli jwettaq fażi oħra ta' riforma fl-assistenza għal persuni b'diżabilità. L-ewwel miżura li se tidħol fis-seħħ hi żieda fil-benefiċċji li ser tingħata lil persuni b'diżabilità li daħlu fid-dinja tax-xogħol u anke l-persuni b'diżabilità severa u li assolutament ma jistgħux jaħdmu. Dan il-benefiċċju ser jiżdied minn 140 euro għal 150 euro fil-ġimgħa. Minn barra hekk l-iskema se tiġi estiża għal 600 persuna oħra. F'kummenti ma' One News, is-Segretarju Parlamentari Anthony Agius De Celis ħabbar li matul din is-sena l-Gvern se jkompli jsaħħaħ l-infrastruttura tal-postijiet għal persuni b'diżabilità fuq quddiem il-proġett ta' dar Vajrita f'Witi Line li se titwaqqa' u tinbena mill-ġdid fi żmien 4 snin b'investiment ta' 3 miljun euro. Ħansaħħu il-proġett Vajrita għaliex dan il-proġett kien ilu ġej u din is-sena ħanibdew it-twaqqih u t-tisħiħ ta' dan il-proġett. Proġett li hu parti mill-proġett Soċjetà Ġusta. Proġett Soċjetà Ġusta li wkoll għandna pjanati u la sa niftħu dal-waqt diversi djar oħrajn fil-komunità biex persuni b'diżabilità li jkunu jixtiequ jagħmlu independent living ma jqogħdux jistennew lil maħbubin tagħhom jew lil carers tagħhom ma jkunux jistgħu jibqgħu jieħdu ħsiebhom. Miżura oħra importanti li se tidħol fis-seħħ din is-sena hi s-servizz il-ġdid tar-respite li l-Gvern biftehim mal-privat ser jagħti lil madwar 1000 familja li għandhom lil xi ħadd b'diżabilità severa, servizz li se jservi ta' spalla għal ġenituri biex jieħdu ftit ħin ta' mistrieħ. Nirridu li l-familjari tagħna jibqgħu b'saħħithom, il-maħbubin u l-carers jibqgħu b'saħħithom u għalhekk il-Gvern ta' dan is-servizz, għalhekk il-Gvern qiegħed jinvesti mal-1,000,000 euro fis-sena biex jagħti dan is-servizz għax nemmnu illi l-familjari u l-carers għandhom bżonn il-mistrieħ tagħhom. Fost miżuri oħra se jitlu fis-seħħ insibu wkoll it-tisħiħ u t-taħriġ li ser tingħata lil carers għax dawn huma sors importanti biex jagħtu servizz mill-aħjar. Miżura oħra importanti hi żieda fil-benefiċċju għat-tfal b'diżabilità li mis-sena 2014 telet għal 25 euro fil-ġimgħa u li minnha sa jgawdu 1400 tifel u tifla b'diżabilità u l-familji tagħhom. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.